Il-fotografija fil-verità ili għomri toġobni u nipprattikaħħa għax jiena kbirt ispirata mill-pittura aktar mill-fotografija. Fil-friġġ wara t-tadam fi Spazju Kreattiv hija l-ewwel wirja solo ta' Lorella Castillo li permezz ta' ritratti artistiċi u installazzjonijiet żgħar tbiddel kunċetti astratti bħal wiel u djomi Maltin f'affarijiet tanġibbli. B'hekk f'din il-wirja kkurata minn Rachel Bezzina, il-lingwa ssir oġġett ħaj. Ir-ritratti ta' Lorella jitfgħu dawl fuq dak li nipproteġu, dak li nesponu kif ukoll dak illi inħassru jew naħbu meta nitkellmu. Ritratti li jistidnuna nieqfu biex nirriflettu ftit u nikkontemplaw l-assurdità u l-kontradizzjonijiet tal-lingwa Maltija u tal-kultura tagħna. Żgħira dejjem kelli membri familjari, speċjalment in-nannu, juruni kif ninnota affarijiet li ma jinnotax kulħadd. Bħal pereżempju purtiera tixxejjer mar-riħ kien jgħid li jara n-nota kif qed jaqaddaw l fuqha kif qed taqbadha żiffa. Din hija l-ewwel wirja solo tiegħi, il-kunċett jiena bħalma jiena ispirata mill-pittura u mill-fotografija, mill-art in ġenerali, ispirata ħafna mill-lingwa Maltija. Il-lingwa Maltija u l-mod kif aħna l-Maltin nużawha u kif jiena wkoll niddilja mal-ħajja kien l-ispirazzjoni kollha ta' din il-wirja. B'mod speċjali kif nużaw il-lingwa Maltija. Espressjonijiet bħal pereżempju ħuta barra mill-ilma fejn dawn huma affarijiet li jien dejjem ħassejt f'ħajti u dejjem qed u ċċajtajt bihom bħala coping mechanisms. Għalhekk jiena qbadt dak li jispirani mill-lingwa Maltija, dak li huwa coping mechanism tiegħi, daqsxejn sens umoristiku, daqsxejn sens iktar dark, ġifieri mhux kollox huwa wart u żgħar kif nafu, u għaddhom f'elementi viżwali li qed isawru dil-wirja. Il-wirja hija magħmula biex tkun esperjenza, jiġifieri wieħed jista' jara ritratt, jieqaf ħdejh, jaħseb, forsi jistaqsi lilu nnifsu, imbagħad bil-mod il-mod jibda mixi għal ieħor fejn isib ruħu fi spazju totalment separat minn dak li għadu kif ħareġ minnu, biex dejjem il-ħsieb jimxi minn ritratt tal-ieħor, minn kunċett tal-ieħor u bniedem ikollu ċans jirrifletti wkoll bħalma jien għamilt biex ħloqt dawn ir-ritratti.